Fl-ewwel ta' Mejju ta' 25 sena ilu, il-leġenda tal-Formula 1 qiegħed insenna miet traġikament waqt il-lieqa tal-Formula 1. Il-Brażiljan ta' 34 sena miet waqt li kien qed isuq il-karozza Williams fil-Grand Prix fl-Italja. L-inċident fatali seħħ meta l-karozza tiegħu kienet qed tinstab b'veloċità ta' 218 km/h u baqgħet iddieħla fil-crash barriers. Mal-ewwel kien der li s-senna ġarab ġrieħi seri. Fil-fatt rasu ħabtet b'mod qawwi ma' parti mill-karozza u bid-daqqa ġiet ikkawżata ħsara kbira f'moħħu. Il-professur Sid Watkins li kien eżamina lix-xufier ta' fama mondjali fuq il-post kien qal li minkejja li s-senna der seren meta fetaħlu għajnejh u der biċ-ċar li kien ġarab ġrieħ interni f'moħħu. Qal li x'ħin ħarġuh mill-karozza u poġġewh mal-art huwa ħanifs u hemmhekk jgħid li ħass l-ispirtu tiegħu ħireġ minn ġismu. Sena tpoġġa minnu fih fuq il-magni, iżda kien deċiż li dawn jintfew għax ma kien hemm l-ebda tama li l-leġġenda tal-Formula 1 jgħix. Hemmhekk spiċċa l-kapitlu ta' dak meqjus bħala l-aqwa xufier tal-isport tal-Formula 1. Dwar dan il-każ kienet infetħet kawża quddiem il-Qorti Kriminali Taljana. L-eżitu kien li ma kienx hemm provi biżżejjed sabiex uffiċjali tat-tim ta' Williams jinstabu ħatja ta' mewtu. Lejliet din il-mewta traġika fl-istess trakka kien miet ix-xufier Awstrijak Roland Ratzenberger. Fil-karozza ta' Senna kienet instabet il-bandiera Awstrijaka fejn kien maħsub li Senna kien lest li jxejjer għalih, hekk kif jirbaħ dik it-tellieqa li spiċċat swietlu ħajtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.